Fil-faċċata tat-tebut ta' Mintoff hekk kif ħareġ mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-bust tal-eks Prim Ministru Enrique Mizzi. L-eks kap nazzjonalista kien l-ewwel rival politiku ta' Mintoff, iżda Mizzi huwa magħruf li pubblikament faħħar ħafna lil Mintoff u qal li Malta kellha bżonn nies bħalu. Meta miet Mizzi, Mintoff kien għamillu eloġġju fil-Parlament. Fil-kantuniera ta' Kastilja t-tebut ta' Mintoff ġie għaddel tal-monument tal-eks Prim Ministru Laburista Pawlu Boffa. Mintoff serva ta' deputat Prim Ministru taħt Boffa sakemm ħadlu postu wara l-isplit. Minkejja relazzjoni tensa li kien hemm bejniethom kien taħt Mintoff li sar monument lil Pawlu Boffa li kien beda l-ewwel servizzi soċjali f'pajjiżna. Wara l-kortejol ta' Ama Manuel Demek, l-eroj tal-Illuminizmu Malti, li Mintoff ippopolarizza bħala l-ewwel soċjalista Malti. Qabel żmien Mintoff il-figura ta' Demek ftit li xejn kienet magħrufa. Wara l-istorja tax-xirka tal-imdawlin saret parti mill-arfin popolari. Iħares lejn il-kortejo kien hemm imbagħad il-monument tal-eks Prim Ministru George Porch Olivier, rival li kontrih Mintoff ikkontesta 4 elezzjonijiet. Huwa sigriet magħruf li Mintoff u Porch Olivier kellhom rispett lejn xulxin. Meta Porch Olivier miet, Mintoff kontra dak li bastru ħafna kien ordna funeral statali l-ewwel wieħed għal Malta Repubblika. Storja li ftit hija magħrufa hija li jekk kif miet Porch Olivier, il-perit Mintoff kien niżel il-Freedom Press u wissa lill ġurnalisti tal-Partit Laburista biex ma jiktbu xejn kontra l-eks kap nazzjonalista. Il-kortejo ġie fit-tmiemu taħt il-ħarsa tal-poeta nazzjonali Duncan Bsajla, li min jaf kemm ħassu gburi jisma' l-folla li mingħajr ħadd ma qalla infexxet kanta lin-nu Malti illi kiteb huwa stess.